Wara sena u 3 xhur ta' Restawr Estensiv, reġgħet fetħet il-bibien tagħha l-knisja ta' Santa Ubaldeska f'RAħAL Ġdid. Din il-knisja għandha storja li tmur lura l-1630 meta tqedet l-ewwel ġebla mill-Granmastru Antoine De Paule. Saret parroċċa fl-1910 u mas-snin servit bosta rwoli, kif spjegalna l-Kappillan tal-Parroċċa Kristu Re f'RAħAL Ġdid dun Marc Andrè Camilleri. Tul is-snin, ġifieri l-Knisja dejjem kienet marbuta ma' dak li kienu iseħħ anke f'dan il-post. Għamlet żmien kienet toħroġ anke l-proċessjoni ta' San Girgor minn hawn, kien hawn ukoll rabta meta kienu jsiru l-eżekuzzjonijiet il-ħabs hawnhekk ta' Kordin, kien il-fratelli ta' Rożarju kienu jagħmlu hawnhekk mument ta' talb kif ukoll issir il-quddies mbagħad wara li sseħħ l-eżekuzzjoni. Il-Knisja baqgħet tintuża bħala knisja parrokjali sal-1936 għaliex imbagħad il-Knisja trasferit ruħha fil-Bażilika ta' Kristu Re. Il-Kappillan spjega li l-bżonn ir-restawr kien ilu jinħass, speċjalment minħabba l-istruttura u beda f'Marzu tas-sena li għaddiet. Fil-fatt, malli faqqet il-pandemija, bosta volontira għamu għall-okkażjoni biex ma jaħlux ħin u jagħmlu xogħol ta' żeba, dawl, aperturi u restawr ta' pitturi fost l-oħrajn. Aħna ħadna ħsieb ipprovajna nagħmlu dak li stajna fejn jidħol il-bejt b'mod speċjali u mbagħad dorna dawra l-Knisja kif kien jixirqala minn ġewwa, ġifieri rġajna għaddejna d-dawl, iż-żeba tal-Knisja, saru wkoll manutenzjoni fuq l-aperturi kollha, fuq partijiet mill-irħam, partijiet mill-iskultura. Ovvjament biex il-Knisja tagħha d-dinjità li jixirqilha wara ħafna żmien ċerti affarijiet jibdew jaqgħu lura. Din il-Knisja li tinsab fuq Wara taċ-ċentru tas-saħħa ta' RAħAL Ġdid hija waħda mill-ftit madwar id-dinja iddedikati għal Santa Ubaldeska. Qaddisa tal-Ordni tal-Kavallieri għaliex bħall-Ospidalieri ta' Malta din is-suru għamlet 55 sena tieħu ħsieb lill-morda fl-isptarijiet. Minkejja li l-Knisja reġgħet fetħet tas-sagrament taż-żwieġ u okkażjonijiet oħra, il-bżonn għal aktar restawr jibqa', speċjalment tas-sagristija li hija l-aktar parti antika tal-Knisja u l-faċċata.